ġmiel u mħabba. Kull min xi darba jew oħra kellu kelb jistqar illi l-lealtà u l-imħabba li jurik ma jitqabblu ma' xejn. U alla ħares jiġrilu xi ħaġa jew jintiliflek għax ittik rasek. Għalhekk hu ħsieb li tagħmillu identifikazzjoni elettronika permezz ta' microchip, ċippa żgħira ħafna madwar il-qies ta' ħabba tar-ross. Illum din hija obbligatorja bil-liġi, jiġifieri jekk il-kelb tiegħek ikollu 4 xhur jew aktar u ma jkunx iċċippjat, tista' teħel multa ta' 300 euro. Il-parir huwa wkoll illi l-kelb ikollu ID tag imwaħħal mal-kullar b'isem il-kelb u n-numru tas-sit fuq wara. Tieħux iżjed riski, ipproteġi lill-leżiż tiegħek. Il-kelb huwa l-aqwa ħabib tal-bniedem, ħu ħsiebu. Għal aktar informazzjoni staqsi lill-veterinarju tiegħek jew ċempel 22924132. Tista' wkoll tibgħat email fuq animalwelfare.mafa@gov.mt. Messaġġ miġub lilkom mill-Uffiċċju tal-Kummissarju għat-Trattament Xieraq tal-Annimali fi ħdan il-Ministeru għall-Agrikoltura, s-Sajt, l-Ikel u d-Drittijiet tal-Annimali.